Gvern Laburista għandu pjan ċar ta' kif imexxi l-pajjiż il qudiem u jindirizza realtajiet ġodda b'soluzzjonijiet u b'azzjoni konkreta. Eżempju ċaru li maniġjar ta' suq tax-xogħol u sitwazzjoni tal-ħaddiema minn pajjiżi terzi. Dan intqal waqt konferenza tal-aħbarijiet indirizzata mill-Ministru Bajrin Camilleri u Segretarju Parlamentari Andy Ellul fejn ġiet spjegata fid-dettall il-Malta Labour Migration Policy u rispons pożittiv li kien hemm dwarha mill-imsieħba soċjali fosthom flaqa li kellu mal-Kamra tal-Kummerċ. Sa dan it-tant saret laqgħu korrelatata bejn il-General Workers Union u l-Association for Outsourcing and Temping Agencies fejn qablu dwar il-ħtieġa li jkun hawn miżuri u infurzar kontra l-isfruttament tal-ħaddiema u l-ħtieġa ta' aktar prattiċi regolati li jsarfu f'xogħol ta' kwalità. Waqt il-konferenza mill-Partit Laburista l-Ministru Camilleri sostna li flok kien populist, il-Gvern fem il-ħtiġijiet tal-pajjiż u skont l-idejal tal-partit li ħares l-interessi tal-ħaddiema. Dr. Camilleri stieden li l-kull min irid jiddialoga mal-Gvern biex jersaq bl-idejat tiegħu u jieħu sehem fil-konsultazzjoni pubblika. L-istadina hija ċara, iddialogaw magħna, issieħbu fil-public consultation li hemm diversi persuni li qed jersu l-qudiem, irresqu l-kummenti tagħhom, irċivejna diġà ħafna kummenti interessanti sabiex insejħilhom hekk u nixtiequ li l-poplu Malti u dawk kollha interessati f'dan is-settur li jersqu l-qudiem u anke jagħtuna l-ħsibijiet tagħhom. Sa dan it-tant is-Segretarju Parlamentari Andy Ellul qal li l-Partit Laburista fil-Gvern jivvalorizza l-ħidma u l-impenn tal-imsieħba soċjali għax qed iwiden li dialogu soċjali li qed iħalli riżultati mixtieqa biex jiġu indirizzati sfidi u realtajiet ġodda li qed jgħaddi minnhom pajjiżna. Tkellem ukoll dwar ir-regoli li daħlu fis-seħħa l-aġenziji tal-impjieg magħrufin bħala temping agencies. Formali mhux fl-opinjoni tiegħi biss imma l-opinjoni tas-settur kollu kienet waħda mill-akbar riformi li qatt saru f'pajjiżna fejn tidħol il-liġi industrijali. Liġi li bija rajna wkoll li jkollna viżibilità mhux biss fuq l-operaturi imma fuq kemm iġibu ħaddiema minn barra l-pajjiż, minn fejn iġibuhom u f'liema settur ikunu qegħdin jaħdmu.